taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Fl-aħħar kienu wasal il-jum tant mistenni. Btala li kienet ilha x-xewqa tagħhom għal bosta snin, iżda kienet ser issir realtà. Tard wara nofsinhar, Mark ħabba l-bagalja bil-karozza ta' missieru u telqu lejn il-Gudja. Kif wasal sab li l-sħabu Marija, Lara u Steve jistennew. It-titjira lejn il-Ġermanja ħadet madwar 3 sigħat. Mill-Mittjar marru dritt il-lukanda biex jieklu jorqdu raqda tajba. L-għada filgħodu qamu kmieni ħafna, inħasslu, libsu u kielu xi ħaġa ta' malajr. L-avventura kienet qed tistennihom x'gost dawn. Propju dakinhar kienu ser iżuru l-Foresta Neblik, post li mhux kulħadd jieħu gost imur fih. Xi wħud jgħidu li huwa post perikolus aktar u aktar fid-dlamijiet tal-lejl. Imma huma xtaqu jmorru xorta waħda biex iżuru l-post u jieħdu r-ritratti tas-siġar u l-ħlejja li jgħixu hemmhekk. L-erba' żgħażagħ kienu dilettanti ferm tal-fotografija u s-safar iħobbuh aktar minn ma nafxiex. Anka jiena nħobbu ħafna s-safar. U intom tfal, intom ġieli sifirtu x'imkien, ġieli mortu f'xi foresta, xi ġmiel ikun hemm mhux vera. Għal matul il-ġita krew van biex ikunu jistgħu jsuqu huma u jmorru fejn jixtiequ. Ħarġu barra, daħlu fil-van u telqu għalhom it-triq. Il-pajżaġġ kien sabiħ immens. Siġar u ħdura kull fejn tħares. Hekk kif waslu fil-post, ipparkjaw il-van, tefgħu il-basket wara darhom u bdew mexjin. Kos, qatt ma krejt van jiena meta sifirt. Tajt nibda nagħmel hekk. Għall-ewwel żammew mal-mogħdija prinċipali. Xtaqu ħafna li jiltaqgħu mal-annimali li jgħixu f'din il-foresta. Fost ħlejja oħra, din il-foresta hija magħrufa ħafna għal volpijiet, għall-ilpup, għal fnik selvaġġi, kif ukoll għaċ-ċrief u diversi għasafar sbieħ bħal kokka. Xi ġmiel jien qatt ma rajthom dawn l-annimali hawn Malta. Wara ftit qataw xewqithom għaliex propju fis-siġra li kien hemm ftit il-bogħod minnhom kien hemm kokka tas-sew sabiħa. Bilkemm kienet tidher minħabba li l-kulur tagħha kien qisu t-zokk tas-siġra. Resqu bil-mod il-mod lejn is-siġra biex jieħdu xi ritratti. U minn Alla għaliex ftit il-bogħod lemħu volpi żgħir rieqed fuq il-weraq ħadrani. Xi ħlew ta' volpi. Damu jħarsu lejh ftit mhux ħażin, mhux faċli timlaħ volpi rieqed qisu qatt ma kien xejn. F'daqqa waħda bdiet traxxax ix-xita. Għall-ewwel ma tawx każ, imma meta bdiet iżżid kellhom bil-fors jiċċaqalqu minn fejn kienu biex jistkennew x'imkien. Ħlief siġar ma kienx hemm, ħeqġa foresta kienu wara kollox. Ix-xita komplit iżżid, bdew jaġlu iktar, jimxu jarxu lemmu l-hawn. Marku Marija kienu l-ewwel li raw dar tal-injam fil-bogħod. Ħaffew il-pass u hekk kif waslu qudiema indunaw li kienet dar antika immens. Il-qampina reġgħet. Kif qatt ma nista' naqra l-ktieb bil-lest?